Merba darbohra Francesca jina Denise edha wek il-Marina tal-Imsida flimkien ma' awtriċi Maltija oħra Rita Saliba. Ħanamilla xi ftit mistoqsijiet biex bekk insiru nafu ftit aħjar. Rita, nafu li mhux minn dejjem kont tikteb ir-romanzi inti, x'kont tikteb, x'tip ta' kitbiet kont tikteb qabel u forsi x'imbuttak biex iwaslek biex tikteb u tippubblika dawn ir-romanzi tiegħek? Le, romanzi dal-aħħar bdejt nikteb għax il-kitba fit-tul kienet beżżani ftit. Kont nikteb stejjer qosra, poeżiji meta kont iżgħar. U stejjer ta' tfal. Stejjer ta' tfal nabinhom ma' tfulija. Iktar ma' kbirt, iktar bdejt naddatta, però tal-kbar qatt ma ħriġthom. Ir-romanzi mbagħad kien hemm konkorsu, kienet l-imbuttatura li ġelitni nikteb aktar fit-tul u għaġbitni l-idea. Għad jekk ma nirpux naħodha bħala eżerċizzju. Imma kienet ħaġa eċitanti għax rid nirriċerka, ikollok ħafna diżappunti jew trid tingassa jew trid teditja lilek innifsek, kien eżerċizzju vera tajjeb li naħseb għena ħafna biex nagħmel it-tieni wieħed imbagħad. Tajjeb ferm, meta tiġi fil-kitba tiegħek, kif tuża l-kitba tiegħek biex tirrelata, tibni relazzjoni maż-żgħażagħ u mal-adolescenti li jkunu qed jaqrawhom, forsi xi parti mit-tfulija tiegħek li baqgħet dejjem qatt ma telqet mill-iskola? Dik dejjem naħseb kull min jikteb għandu dik ir-riserva li hemm jew it-tifel ġo fih jew iż-żagħżugħ fiż-żagħżugħ għandhom minn ħafna affarijiet, mhux affarijiet sbieħ biss, hemm affarijiet koroħ, però importanti li anke tkun taf taqbad ċertu biex ngħidlek ondi jew waves tal kif jitkellmu żgħażagħ, xi jħobbu żgħażagħ mill-volontarjat, għamilt volontarjat ukoll ma' żgħażagħ. Isek tibda taqbad il-konverzazzjonijiet tagħhom xi jħobbu. Mhux li tinżel ta' għal-livell tagħhom, naħseb iktar li tkun inti iż-żagħżugħa dik tgħin ħafna wkoll. U apparti li jiena kelli tfal tiegħi kienu għaddejjin iż-żagħżugħa għaddewha wkoll, għaddejna momenti ta' tensjoni meta jkun hemm xi konflitt, ġifieri dejjem kollox jgħin. Il-futur għal Rita Saliba x'joffri? Nixtieq nagħmel ħafna affarijiet imma ma jistax ikun impossibbli. Imma fil-kitba nixtieq nimraħ iżjed f'kitba itwal. Bħalissa għaddejja qed ħanoħroġ pubblikazzjoni għall-adulti ta' stejjer qosra. Allura dik ittik spinta oħra biex dejjem timraħ f'dak il-ġeneru u tkun kritika tiegħek innifsek, tittamel ħafna xogħol ieħor tista' tarmih, imma inti dak ikun qed jgħin li dejjem tażel l-aħjar xogħol. Dak, fuq il-kitba nixtieq nintefa' speċi qed toġobni ħafna li naqra iżjed li kultant m'għandniex ċans naqraw u nixtieq għandi ċans iktar ma nikteb iktar għandi ċans naqra iżjed għax hawn wisq x'taqra u kotba sbieħ ukoll. Nafu li inti tpinġi wkoll tpitter, forsi ovvjament hija forma ta' arti bħalma wara kollox tista' tikkunsidra l-kitba. Kif forsi tirrelathom taħseb li tgħin l-arti u kif tintuża fil-kitba? Li tgħinni ħafna. L-arti hija espressjoni, anke l-kitba hija espressjoni, meta tkun imdejqa ħad tikteb ċertu mod. Jekk tkun ferħana ħad tikteb ċertu mod. U l-istess l-arti għandek ċertu kuluri, ġieli anke l-kuluri jibdlu lil burdata. Jekk ngħaddi minn x'imkien ma nistax nieqaf u nibqa' passiva, jekk ħanara mal-tempata ninterpreta biex tajtek kważi tista' tgħidilha qisha poeżija l-pittura. U fil-kitba nikkombinhom ħafna ma' xulxin. Anzi naħseb meta ma nkunx qed nikteb inkun qed impinġi u meta ma nkunx qed impinġi nkun qed nikteb. Qisu b'xi mod espressjoni. Dik espressjoni. Jsir nixtieq għandi iktar ħin vera x'kieku. U li nixtieq ma dik ħolma li meta tpinġi ma nħammitx, ma jistax ikun. Mela, grazzi Rita Saliba, għal darbohra nsellimlek Francesca minn hawn mill-Marina ta' l-Imsida flimkien ma' Rita Saliba spera li sirtu tafu ftit aħjar.